Li Norma Saliba nħatret bħala kap eżekuttiv taċ-ċentru għal-lingwa Maltija huwa ta' insult kbira l dawk l-akkademiċi u gradwati fil-Malti li qattaw snin sħaħ jistudjaw il-Malti. Dan sostnih l-espert tal-Malti Marka Majra fi protest ġudizzjarju li preżenta e kif fi kliemu il-gvern appunta lil Norma Saliba mingħajr ma qis il-kwalifiki tagħha iżda ġiet appuntata għaliex sempliċiment ingħatat premju. Marka Majra spjega li għalkemm huwa gradwat fil-matematika u fl-IT huwa gradwa wkoll fil-Malti kif ukoll qatta tal-anqas 15-il sena jgħallem is-suġġett. Majra sostna li bħalu hemm ħafna oħrajn li kienu jkunu aktar kwalifikati minn Norma Saliba sabiex jokkupaw dan l-irwol. Apparti minn hekk huwa qal li d-deċiżjoni li ħal gvern ta' Robert Abela, id-deċiżjoni diskritta bħala waħda irresponsabbli kif ukoll illegali li se tagħmel impatt ferm negattiv għaliex dawk li għandhom il-kwalifiċi ingħataw il-ġemp. Huwa saħaq li b'din il-mossa l-gvern wera li għandu dritt li jażel persuna li m'għandix il-kwalifiċi neċessari sabiex tmexxi grupp ta' akkademiċi u esperti fil-lingwa Maltija. Hawnhekk l-espert Marka Majra qal l-akkademiċi spiċċaw qishom tal-laba sabiex jiġu preżentati bl-opportunità għal avvanz fil-karriera tagħhom. Barra minn hekk huwa qal ukoll il-pożizzjoni taċ-Chairman tal-Kunsill Nazzjonali tal-Lingwa Maltija Olvin Vella m'għadix tennibbli hekk kif spikka s-silenzju tiegħu dwar il-ħatra ta' Norma Saliba fil-waqt li ddeskriva dan l-aġir bħala tal-mistħija. Il-protest ġudizzjarju ġie ffirmat mill-avukati Jason Azzoppardi u Chris Busjetta fejn intqal li l-awtoritajiet għandhom ċans ġimgħa sabiex imorru lura mill-ħatra illegali ta' Norma Saliba. Dan il-protest ġudizzjarju ġie ppreżentat kontra l-Ministru Owen Bonnici, iċ-Ċentru tal-Lingwa Maltija, il-Kunsill Nazzjonali għal-Lingwa Maltija u l-Avukat tal-Istat.